Li żar deputat parlamentari tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista illum għamel il-pass li ħafna jagħmlu matul ħajjithom u żewweġ lill-imħabba ta' ħajtu. L-arusa waslet fil-Knisja Parrokjali tas-Siġġiewi f'karozza kemm xejn differenti minn tas-soltu. Wara s-sinjorsi u ċ-ċeremonja ta' żwieġ li għalija kien hemm preżenti familjari u ħbieb fosthom kollegi deputati tal-Parlament, il-koppja tfaċċat fil-bib tal-Knisja. Issa koppja miż-żewġa. Ryan kien propona lil Marija waqt li kienu qed jagħmlu xogħol volontarju il-missjoni u llum qegħdin hawn. Kif qed tħossukom hekk wara issa li spiċċat l-ewwel parti mit-tieġ? Naqra ħjar milli fil-bidu kont eċitat anke Marija ta' issa il-bambinerit mar tajjeb din il-parti tal-qudies għalina kienet importanti ħafna u issa nirrilaksjaw ftit iktar. Marija, issa Sinjura Kallus. Issa Sinjura Kallus. Ovvjament nitolbu l-bambin li kollox imur sew u li kalla jrid iżwieġ irnexxi. Ryan konxju mill-impenji tal-ħajja politika, imma konxju wkoll mill-impenn tal-familja. Issa nieħu l-parir li tani qassisu. ċewel li nieħu ħsieb il-familja. Veru għandi l-ħajja politika, però l-familja importanti ħafna wkoll. Leonard il-papa ta' Ryan naturalment gburi bit-tifel tiegħu. Hija xi ħaġa sabiħa u tapprezza ġifieri wara li tkun tellajthom għamilt mill-aħjar li tista' tarahom jieħdu l-istat tagħhom u issa ngawdu ftit ukoll issa reċevimentu. Aħna wkoll nawguraw lil Ryan u Marija Kallus li sbaħ xewqat f'dan il-vjaġġ.